Investigazzjoni li saret mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna flimkien ma' Monsinjur Giorgi Bertomeu tad-Dikasterju għad-Dottrina tal-Fidi waslet sabiex il-fundatur tas-Sodalitium Christiane Vitae jitkeċċa mill-organizzazzjoni b'deċiżjoni tal-Vatikan. Dan kif Luis Fernando Figari Rodrigo ta' 77 sena kien akkużat il-wettaq mhux biss abbuż ta' poter iżda anke abbuż sesswali. Fisem il-Papa Franġisku ma kienu żaru l-Peru lura f'Lulju tal-2023 b'aktar kmieni dan ix-xahar il-Papa jordna tkeċċija ta' Figari bid-digret jisħaq li din id-deċiżjoni tieħdet għal ġid tal-insara kollha. Preżentament Figari qiegħed joqgħod l-Italja bil-Vatikan fl-ebda mument ma jipproteġih iżda sansitra ipprojbixxih milli jirritorna fil-Peru u li jagħmel forma ta' kuntatt mal-istess organizzazzjoni illi huwa waqqaf aktar minn 50 sen ilu. L-investigazzjoni fil-konfront tiegħu kienet infetħet lura fl-2015 meta ġurnalisti Peruvjani kienu kitbu ktieb b'isem ta' Half Monks, Half Soldiers fejn kixfu l-aġir ta' Figari. Din mhix l-ewwel okkażjoni li Monsinjur Scicluna kien fdat b'ħidma importanti barra l-pajjiż u kemm il-darba ġie fdat b'dawn il-missjonijiet mill-Papa innifsu.